X'inhu isqof? L-isqfijiet tal-lum jafu l-oriġini tagħhom lil Ġesu nnifsu, għax kienu li għażel 12 raġel li sejħilhom apostli biex ikunu miegħu u biex wara t-tluħ tiegħu fis-sema bil-qawwa tal-Ispiritu Santu jibgħathom fid-dinja kollha bħala xhieda tiegħu u xandara tal-Evanġelju li jwellet mill-ġdid fid-dinjità ta' Wli tal-Missier. Imma wara biss ftit jiem l-apostli bdew jintebħu li din il-missjoni tant kbira ma setawx jagħmluha weħidhom, għalhekk imnebħin mill-Ispiritu Santu kull fejn marru jxandru l-Evanġelju bdew jażlu xi irġiel tajba mill-post u jħallu f'idejhom dak li kienu bdew huma. Din l-għażla kienu jagħmluha mhux biss biftehim u bit-talb imma wkoll bitqejjid tal-idejn, ġest li kienu jaraw jagħmluh is-saċerdoti Lut fit-tempju imma li huma tawh tifsira ġdida. Kienu jemmnu li permezz ta' tqejjid tal-idejn u t-talb l-Ispiritu Santu li kien niżel fuqhom bil-qawwa kollha fil-bidu ta' din il-missjoni nhar Pentekoste kien jgħaddi fuq dawk magħżula minnhom. Din il-missjoni tant kibret u kotrod b'ritmu maġġel li kellhom jinstabu aktar nies biex jgħinu lil dawn l-irġiel magħżula mill-apostli, dawk li kienu jissejħu presbiteri u maż-żmien bdew jissejħu qassisin, saċerdoti, li kollha kemm huma ifissru l-istess kategorija ta' rġiel u oħroġ il-għaġeb lanqas dawn ma kienu biżżejjed. Fil-fatt fl-Atti tal-Apostli naqraw kif l-istess apostli ma kinux qed ilaħqu max-xandir tal-kelma t'Alla u ma tqassim tal-ikel lil ħafna nies li kienu fil-bżonn u kif dejjem jiġri beda tgergiru l-kritika tas-sistema li ma kienitx qed taħdem sew fost l-insara f'Ġerusalemm. Għalhekk l-apostli jitolbu l-għajnuna tal-ġemgħa tad-dixxipli biex jażlu minn fosthom 7 irġiel u jafdaw f'idejhom l-organizzazzjoni kollha ta' din il-biċċa xogħol. Dawn l-ewwel 7 irġiel issejħu djakni, kelma li tfisser sefturi, għax fost ħidma oħra kellhom jibdew jieħdu ħsieb il-qadi tal-imwejjed tal-fqar ta' kuljum. Minn dan il-bżonn kollu jibda jifforma ruħu bil-mod is-sagrament tal-Ordni Sagri, ordni li ħaddan fih 3 ministeri ordnati: l-Episkopat, il-Presbiterat u d-Djakonat. Għalkemm dawn huma ministeri ordnati differenti, kollha huma għal-qadi ta' xulxin, imma djakni u s-saċerdoti jieħdu sem mill-milja tal-grazzja li tistrih biss fl-isqfijiet. U għalhekk li d-djakni, is-saċerdoti u l-istess isqfijiet ġodda jiġu ordnati biss u dejjem mill-isqfijiet u qatt bil-kontra. Fi ftit kliem, jekk l-apostli kienu l-ewwel isqfijiet, il-grupp ta' rġiel magħżula u konsagrati minnhom għat-tmexxija ta' diversi ġemat ta' nsara kienu t-tieni serje ta' isqfijiet. L-apostli taw importanza kbira lil grupp tagħhom ta' 12 u għalhekk mill-ewwel għażlu lil Mattija biex jieħu post Ġuda l-Iskarjota li spiċċa kif spiċċa. Mhux biss, imma l-istess apostli ordnaw lil Pawlu minn Tarsu u lil Barnaba minn Ċipru għall-istess missjoni tagħhom. U minn ittra ta' Pawlu nafu kif hu imbagħad flimkien ma' oħrajn ordna lil Timotju bħala isqof ta' Efesu. Din il-missjoni ta' Alla l-Missier imwettqa minn Ġesu Kristu u li għadu jmexxija l-Ispiritu Santu tissejjaħ suċċessjoni apostolika għaliex baqgħet tiġi fdata, imħadma u mejxa minn ġenerazzjoni għall-oħra sa ma waslet għandna llum u jekk Alla jrid tgħaddi wkoll anta warajna. Għalhekk għall-mistoqsija x'inhu l-isqof, it-tweġiba hi raġel ikkonsagrat b'sagrament apposta għax-xandir veru tal-Evanġelju biex jieħu ħsieb il-bżonnijiet kollha ta' grupp ta' nsara u s-sinjal ta' għaqda sħiħa mill-bqija tal-Knisja. Kif jintgħażel isqof? L-għażla ta' isqof issir minn fost grupp imdaqqas ta' nsara tal-post. L-ismijiet u ftit informazzjoni dwar dawk magħżula jispiċċaw quddiem il-Papa li mbagħad jiddeċiedi hu waħdu lil min jażel minnhom. F'din id-deċiżjoni tal-Papa iseħħu b'mod misterjuż il-pjan u r-rieda ta' Alla għal min ikun ġie maħtur biex isir isqof u għall-Knisja fdata f'idejh. Jista' dak li jkun ma jaċċettax din il-ħatra, ma tafx li jista' u ġrat ħafna drabi fl-istorja tal-Knisja saħansitra fil-ħajja ta' qaddisin. Il-Knisja għandha rispett kbir għall-libertà meħtieġa tal-kuxjenza individwali, imma sintendi biex tgħidle lil Papa trid iġġib raġuni valida ħafna.
U kif issir isqof? L-isqof maħtur li maż-żmien beda jiġi magħżul minn fost is-saċerdoti tal-post jiġi ordnat permezz tas-sagrament tal-ordni sagri. Fil-bidu tar-rit tal-ordinazzjoni ta' isqof ġdid jinqara l-mandat apostoliku, jiġifieri ittra li biha l-Papa jħabbar id-deċiżjoni tiegħu l-isem ta' min ikun għażel u għaliex ikun għażlu. Wara xi saċerdoti jippreżentawh lill-isqof konsagrant u liż-żewġ isqfijiet oħra li jkunu se jordnawh bħala isqof ġdid. Wara l-omelija, il-Knisja kollha titlob għal kandidat mxħut tal-tulu fl-art bil-kant tal-litanija tal-qaddisin. Is-sinjali li bihom jiġi ordnat isqof huma 3: it-tqejjid tal-idejn fi skiet minn tal-inqas 3 isqfijiet, it-talba tal-konsagrazzjoni li matula jinfetaħ fuq l-isqof il-ġdid il-ktieb tal-iskrittura mqazza, il-ktieb ispirat mill-Ispiritu Santu li matul l-istorja tas-salvazzjoni niżel u ħadem f'diversi irġiel u nisa u li issa jinżel fil-milja tiegħu fuq l-isqof il-ġdid, u d-dilka tar-ras biż-żejt tal-griżma li biha ssir il-konsagrazzjoni, l-għażla ta' individwu minn fost il-bqija għal missjoni partikolari. Wara jingħataw lill-isqof il-ġdid 6 sinjali li kollha kemm huma b'xi mod jew ieħor ifissru min hu u xi jrid jagħmel bħala isqof. Jirċievi l-ktieb tal-Evanġelju għaliex permezz ta' kelmtu imdawwal mill-iskrittura mqazza huwa msejjaħ biex juri li ma hi r-rieda ta' Alla l-Knisja fdata fidejh u li tagħha jsir l-arus u għalhekk jitlibbes ċurkett. Wara jiġi mlibbes bil-mitra, il-kappell ta' wali b'żewġ faxex żgħar imdendla fuq in-naħa ta' wara li hu sinjal dejjem tal-konsagrazzjoni tiegħu bħala isqof. Imbagħad jingħatalu l-baklu, speċi ta' bastun li jfakkar fis-sejħa tiegħu biex jieħu ħsieb u jagħti ħajtu bħal Kristu li huwa ir-Raj il-Kbir. Wara jitqiegħed fuq il-katedra, il-post tal-għalliem u tal-mexxej fil-qadi. Dan ir-rit isir f'ċelebrazzjoni ta' ingress solenni jekk l-ordinazzjoni tal-isqof il-ġdid issir f'post ieħor li mhuwiex il-Knisja Katedrali. U fl-aħħar jingħata l-bewsa tal-paċi għaliex l-isqof huwa s-sinjal tal-għaqda bejn l-insara tal-post u l-isqof ta' Ruma, il-Papa. Issa li sar isqof, x'se jagħmel? Bħal kull vokazzjoni oħra, l-ingredjenti kollha meħtieġa ġew użati minn Alla u l-Knisja dakinhar tal-konsagrazzjoni episkopali. Imma l-isqof isir u jagħmilha ta' isqof bil-mod il-mod, jum wara jum, pass wara l-ieħor, imċaħħad minnu nnifsu, mobbi bis-salib u miexi fuq quddiem nett wara Kristu, ir-Raj u l-Assis.